Annabel, int fittixt il-maħbub ta' qalbek u għannaqtu miegħek. Issa min ser titilqu qatt. Dan kien wieħed minn ħafna messaġġi fuq il-blogs wara li ġriet l-aħbar tal-mewt ta' Annabel Vassallo. Mara missiġġiewi magħrufa l-qlubija u determinazzjoni għal ħajja minkejja l-marda li ħakmita. Annabel kienet ta' ispirazzjoni għal ħafna biex il-ħajja tkun affrontata b'mod pożittiv. Issu xi ħadd waddabni ġo dan l-oċean fejn kont imdawra minn kull angolu bimħabba kbira. Mardet bil-kanċer l-għada tal-miliet tas-sena 2006. Ġejt diagnosed b'tumur aggressiv fonqi, pero dakinhar meta jiena suppost kont ixxukkjata, kont naf li hemm xi ħaġa ħażina f'dari għaliex kont muġuha. Pero once li qalli u naf x'kelli, ma nħakmitnix panik jew biża. F'Ġunju li għadda rċiviet unur għall-awtobiografija tagħha Irrid Ngħix. Hija kellha tama li tilħaq it-twelid tan-nepotija tagħha ftit ta' xhur oħra, iżda ma kellux ikun għax il-mulej seħilha u ħada ħdejh. Il-Partit Laburista sellem il-memorja ta' Annabel Vassallo fis-sera bħala tfajla tal-ħajja li ffaċċjata bil-mewt tat messaġġ pożittiv ta' rieda u tama li messi l-qlub tal-Maltin u l-Awċin kollha. Fit-19 ta' April li ġej, Annabel kienet ser tagħlaq 40 sena.